Uħut mill-audits li jsiru mill-NAO ikunu jeħtieġu esperti minn barra għaliex ikunu suġġetti tekniċi ħafna. Dan ikkonfermah l-Awditur Ġenerali Charles De Guara waqt seminar li kien organizzat mill-NAO b'kollaborazzjoni mal-European Court of Auditors. Meta għandek suġġetti bħal daw, xi minn daqqiet konna nġibu expertise ukoll għax huma suġġetti tekniċi ħafna. De Guara qal li fil-waqt li x-xogħol fih dan l-NAO miexi pjuttost tajjeb, ir-riċerka timxi b'rata aktar maġġa darba jiżdiedu r-riżorsi umani e kif it-tim u wieħed żgħir iżda li jaħdem tajjeb ħafna. Matul il-ġurnata l-NAO tella seminar annwali fil-Furjana bit-tema ta' din is-sena tkun it-titjib tal-impatt tas-sostenibilità fl-awditjar. Id-diskussjoni f'dan is-seminar waslet biex dawk preżenti jindirizzaw l-isfidi u l-opportunitajiet li kapaċi jaffaċċjaw fix-xogħol ta' kuljum fosthom data gaps, financial constraints u l-involviment tal-pubbliku sabiex jitjiebu l-liġijiet f'pajjiżna. Dan bilan li finalment jassiguraw li jkun hawn governanza tajba.